6 ta' Ġunju San Norbertu isqof għex bejn l-1080 u l-1134. San Norbertu twilet minn familja nobli u sinjura ħafna f'Xanten fuq ix-xmara Rajn il-Ġermanja. Ġie imrobbi fil-lussu, fil-kumdità u fil-ħela. Għalkemm ġie ordnat suddjaknu u ġie imqabbad fil-qorti ta' Enriku V, Imperatur tal-Ġermanja biex iqassam il-karità, kien ħsiebu biss li jiddeverti. Darba waħda waqt li kien fuq żiemel għaddej mill-kampanja inqabad f'Maltempata u minħabba sajjetta fil-qrib iż-żiemel sfratta u Norbertu waqa' minn fuqu u ntilef minn sensieħ. Meta ġie tiegħu għaraf kemm kien qrib tal-mewt u li bil-ġid kollu li kellu kien se jidher quddiem Alla idu f'idu u b'hekk iddeċieda li jbiddel ħajtu. Minkejja l-ostakli li jagħmlulu niesu u ħbiebu, baqa' determinat li jgħix ħajja tajba. Għadda sentej iħejji ruħu biex isir qassis u kien ordinat f'Colange fl-1115 meta kellu 35 sena. Ftit wara irreżenja għal benefiċċji ekleżjastiċi, bieħ il-proprjetà u qassam dak li daħħal lil-fqar. Żamm biss bal 40 munita tal-fidda, messal, kalċi, patena u ftit abiti sagri. Imbagħad mar bil-mixi, ħafi u bla solt jiltaqa' mal-Papa Ġelsanju II li kien St. Gilles fi Franza u akkwista minn għandu is-seta li jippridka kull fejn kien iħoss il-bżonn. Sar predikatur kbir u mar jippridka wkoll fil-Belġju u fi Franza. L-isqof riedu jirriforma komunità ta' kanonġi regolari, issa Norbertu kien strett wisq magħhom. Għalhekk huwa rtira fil-wied ta' Premontre ħdejn Laon fit-tramuntana ta' Franza. Fl-1121 fuq talba tal-Papa Kallistu II li kien fil-Konċilju ta' Reims il-Ġermanja waqqaf l-ordni tal-Premonstratensi jew Norbertini, kanonċi regolari taħt ir-regola ta' Sant Wistin li jaqdu ħajja ta' għamla monastika ma' ministeru attiv. L-ewwel 40 sieħeb li naqdu miegħu fi ftit xhur ipprofessaw il-voti fil-milied tas-sena 1121. L-ordni kiber ħafna f'ħajtu. Fl-1126 Norbertu ġie maħtur isqof ta' Magdeburg mill-Imperatur Lothar II li ried jagħmlu wkoll kanċillier, iżda minkejja l-kariga għolja xorta baqa' jgħix fiċ-ċaħda bħalli kieku baqa' fil-monasteru. Il-ħeġġa tiegħu ġibdet riformi kbar fid-djoċesi, imma kellu wkoll edewwa li għalihom ħajtu kienet xanfira. Flimkien ma' San Bernard Abbati ħadem ħafna biex ineħħi d-diżordnijiet kawżati mix-xiżma tal-Antipapa Anakletu II. Meta kien f'Magdeburg fir-ritorn minn Ruma flimkien mal-Imperatur Lotheraj, San Norbertu ħassu ħażin u wara 4 xhur marit rat ruħu lill-Alla fis-6 ta' Ġunju tas-sena 1134 fil-għomor ta' 54 sena. Iddikjarah qaddis il-Papa Grigor XIII fl-1582. Bħal ħafna persuni li bdew xi forma ta' tiġdid, riforma ta' movimenti jew ordnijiet ġodda fil-Knisja, San Norbertu kien devot kbir tal-Bibja u ankoraġġixxa lill-membri tal-ordni tiegħu biex jimmudellaw ħajjithom fuq l-Evanġelju u dan kien ifisser li jkun familjari magħha. Forsi smajtu bil-kanzunetta bil-lingwa Ingliża li tieħu l-ittri tal-kelma Bibja, Bible, u tgħid li dawn ifissru Basic Instructions Before Leaving Earth. Din hija verità. Il-Bibja hi l-ktieb tal-istruzzjonijiet, adattati għalina kif ngħixu ħajja tajba kif qal ukoll San Norbertu.
Qatt tajjew tistudjaw dawn il-kitbiet fejn issibu eżortazzjoni qasira biex tibqgħu fidili fis-servizz tagħkom lejn Alla, għax il-kelma ta' Alla hi nar li jħeġġeġ, hija mimlija bin-nar tal-Ispiritu Santu, hija tikkonsma l-vizzji u tippromuovi l-virtujiet, hija tagħti l-erf lil dawk li lesti jilqawh u tipprovdilhom l-ikel tas-sema. Għalhekk Kristu qal: ħin dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha. Luqa kapitlu 11 vers 28. L-għan tal-mulej Alla huwa li aħna insiru tassew nafuh b'mod personali fil-ħajja tagħna. Lil Alla nistgħu nitalmu fuqu permezz tan-natura u l-ħolqien tiegħu jew minn xi esperjenzi li nistgħu ngħaddu minnhom. Imma l-aktar ħaġa li tinfurmana hija żgur il-Bibja, il-kelma mqazza. Fija Alla jirrivelanna lilu nnifsu bl-aktar mod ċar biex aħna nkun nistgħu insiru nafuh b'mod personali u niskopru il-pjan tiegħu għalina. Fi Ġwanni kapitlu 8 versi minn 31 sa 32 insibu dan. Ġesu qal lil Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew disċipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Fi Ġwanni kapitlu 14 vers 6 insibu: wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, jien hu l-verità u jien hu l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Jidher ċar li Ġesu huwa l-verità u huwa l-kelma. Huwa pjuttost impossibbli li wieħed jiskopri tassew lil Ġesu jekk ma jkunx jaqra, jisma' u jimxi mal-kelma. Meta aħna nimxu mal-kelma, nkunu qegħdin nimxu mal-verità. Meta rridu tassew niskopru l-verità, rridu bil-fors ma nduru u ma nħarsu mkien aktar ħlif lejn il-kelma. Meta niskopru l-verità, mill-kelma niskopru lil Ġesu. Niskopru li l-verità hija persuna, il-persuna ta' Ġesu stess. Ġesu jgħidilna ċar f'Mattew kapitlu 4 vers 4: il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Infatti, skont il-kelma ta' Alla, dak li jisiru nnifsu bħala wieħed li jimxi wara Kristu tassew, irid jikber billi jiġi mitmuh il-kelma ta' Alla. Mhux ta' bxejn li ħafna nies li anke jattendu knejjes jew xi gruppi ta' talb jibqgħu trabi spiritwalment u karnali, jgħixu skont il-ġibdiet tal-ġisem, għax mhumiex jimxu mal-kelma ta' Alla li hija dik li ssostnihom spiritwalment, għalhekk jibqgħu telliefa fil-mixja tagħhom bħala nsara, milli jikbru u jimmaturaw u jitalmu jkunu tassew rebbieħa permezz ta' Kristu u l-kelma tiegħu. U fl-aħħar nett San Pawli wissina fl-ittra lil Kolossin kapitlu 2 vers 8: qisu li ħadd ma jassarkom filosofija u kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux skont Kristu. U int, kemm int familjari mal-Bibja u kemm tfittex tiskopri lil Alla u l-pjan tiegħu għalik permezz tal-kelma tiegħu fiha. Qed tibni ħajtek fuq il-kelma ta' Alla fil-Bibja kif għamlu San Norbertu u oħrajn, fuq il-verità li hija tgħallem, fuq Kristu li qal li hu stess huwa l-verità. Talba mill-liturġija tas-Sijat: O Alla, Inta sirt lill-Isqof San Norbertu biex jamministra b'mod tal-aġeb il-Knisja tiegħek u żejjintu bl-ispirtu tat-talb u b'ħeġġa kbira bħala raj spiritwali. Għamel li bl-għajnuna tat-talb tiegħu il-merħla tal-fidili ikollha rajja skont qalbek u issib dejjem mera tajba għas-salvazzjoni. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.